Il-Maltin għandhom it-tieni l-ogħla proporzjon ta' stat ta' saħħa tajjeb. Dan joħroġ minn statistika tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea il-Eurostat dwar il-perċezzjoni tas-saħħa ta' dak li jkun. F'dan l-istħarriġ li jsir bħala parti mill-istudji tal-Eurostat fuq il-kundizzjonijiet tal-għajxin tal-popli Ewropej jiġu mistoqsijin persuni minn 16-il sena l fuq dwar il-mod li bih jaraw l-istat ta' saħħa tagħhom. Minn dan joħroġ li 79.2% tal-Maltin jgħidu illi għandhom stat ta' saħħa tajjeb jew tajjeb ħafna. Dan hu 0.7 punti perċentwali jinqas mill-Irlanda illi ġiet fl-ewwel post fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea u kważi 1% aktar mill-Greċja. L-inqas proporzjon fost l-Ewropej illi qalu li għandhom stat ta' saħħa tajjeb jew tajjeb ħafna huma l-Litwanja, l-Latvja u l-Portugal, il-kol binqas minn 54%. Din il-perċezzjoni pożittiva tal-istat tas saħħa tal-poplu Malti tingħaqad ma' statistika oħra li ħarġet mill-Eurostat fl-aħħar jiem din id-darba dwar l-ammont ta' snin li wieħed jgħix fi stat ta' saħħa tajjeb. Mitwelid l-irġiel Maltin mistennija jgħixu medja ta' 71.7 snin ta' saħħa tajba, ferm aktar mill-medja Ewropea ta' 62.8 snin. Hawn pajjiżna jinsab fl-ewwel post b'differenza notevoli fuq l-Italja u l-Iżvezja li jinsabu fit-tieni u fit-tielet post rispettivament. F'każ tan-nisa pajjiżna jibqa' fl-ewwel post fejn is-snin fi stat tajjeb ta' saħħa huma ta' 71.1 segwiti minn dawk fil-Bulgarija u l-Italja rispettivament. Għal darb'oħra pajjiżna għandu distak sinifikanti fuq il-medja Ewropea kif din tammonta għal 63.3 snin. Dan kollu jirrifletti mhux biss waħda mill-aqwa sistemi fil-kura medika li jibxejn u l-investimenti kbar li saru fil-qasam tas-saħħa tul is-snin iżda wkoll l-istil ta' ħajja li ngħixu anke jekk jeżistu sfidi oħrajn li huma relatati mas-saħħa in ġenerali.